Raġel ta' 52 sena li jismu ma jistax ixxandar fuq ordni tal-qorti tressaq il-qorti akkużat li fastidja u mezz b'mod indiċenti lil bintu ta' 12 sena. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, l-Ispettur tal-Prosekuzzjoni Joseph Busuttil spjega li t-tifla waqt li kienet għadha fi stadji bikrin tal-pubertà ikkuntattjat lit-taqsima tal-vjolenza domestika sabiex tirrapporta lil missiera bl-affarijiet li kien jagħmlilha. Busuttil spjega wkoll li jom it-tifla kienet tgħid l-akkużat sabiex jieqaf imis lil bintu. Il-prosekuzzjoni spjegat li meta staqsew lill-imputat dwar dawn l-akkużi huwa wieġeb li kien biss qed jiċċajta u li ma rid ifisser xejn bl-azzjonijiet tiegħu. Intqal ukoll li t-tifla tkellmet ma' counselor tal-iskola dwar din is-sitwazzjoni. Ir-raġel wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih, madankollu ma sarix talba għal ħelsien mill-arrest. Żagħżugħ ta' 18 sena minn Birżebbuġa nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li kellu x'jaqsam ma' tifla ta' 13 sena. Il-każ allegatament seħħ is-sibt li għadda fiż-Żejtun. L-akkużat Luka Aġuż ġie mixli li wettaq atti ta' natura sesswali fuq it-tifla li pparteċipa f'attivitajiet ta' natura sesswali u li kkorrompja fil-pubbliku. Huwa kien akkużat ukoll possess u li supplixxa l-kannabis u li kien ukoll riċediv. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Joseph Busuttil spjegat li l-investigazzjoni tal-Pulizija saret wara rapport li tfajla qebet mill-dar residenzjali li kienet tgħix fiha l-lejl sħiħ. Intqal ukoll li mal-kerers tagħha it-tifla qalet li l-akkużat ipprova jkollu x'jaqsam magħha t-tieni darba. Madankollu malli jiju ried li ma riditx, l-akkużat aċċetta dan u waqaf. Quddiem il-qorti ġie spjegat ukoll li ż-żewġ żgħażagħ pejpu l-kannabis flimkien li ma sustanza inxtrat mill-akkużat. L-akkużat li ma jaħdimx riċentament kien daħal fil-faċilità korrettiva fuq akkużi simili. Id-difiża ma talbitx ħelsien mill-arrest u bekk l-imputat inżamm arrestat. Fil-kummenti tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud indirizza lill-Aġuż u qallu li waqt li ninsabu fil-ġimgħa mqazza dan huwa żmien tajjeb biex inżamm arrestat ħalli jirrifletti fuq emilu u qallu wkoll li teżisti għajnuna bħal Caritas, is-setqa u sudriet il-bniedem sabiex jeleb il-problemi li għandu. Il-prosekuzzjoni fil-każ ta' qtil ta' Bernice Cassar iddikjarat li m'għandix iktar evidenza x'tippreżenta kontra Roderick Cassar li qed jiġi mixli b'dan il-qtil. Il-kompilazzjoni qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud. Il-qtil ta' Kutajjar seħħ fit-22 ta' Novembru f'Kordin u Cassar kellha 40 sena. Intant fis-seduta tal-lum id-difiża talbet li l-inkjesta dwar il-qtil tiġi eżebita fil-qorti. B'reazzjoni għal dan il-prosekuzzjoni talbet lid-difiża tagħmel din it-talba bil-miktub. L-avukati ta' Roderick Cassar quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili fis-sede kostituzzjonali tagħha ippreżentaw rikors dwar il-validità tal-liġi tal-femiċidju, liġi li se tiġi applikata l-ewwel darba f'dan il-każ.